Joseph Tewma, l-anzjan ta' 71 sena li kien vittma tan-nirien li ħakmu dar f'Ħalluqa nhar is-Sibt li għadda, għadu qed isofri minn feriti f'wiċċu, filwaqt li l-mara tiegħu, Carmen, ta' 71 sena u anzjan ta' 90 sena għadhom qed jingħataw il-kura minħabba tħaħen li belgħu. F'post fuq Facebook, Joseph Tewma irringrazzjat lill-Pulizija kollha, lill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili, tat-tifi tan-nar, tal-ambulanzi, tobba u infermieri li għamlu xogħolhom b'tant dedikazzjoni kbira waqt din it-traċedja li laqtet lill-familja tagħhom. Irringrazzjat ukoll lill-Laqda Banda Unjoni u lir-residenti Luqin għas-solidarjetà li qed tintwera. Skont rapporti fil-midja, in-nar beda waqt xogħol li kien qed isir minn Joseph Tewma fuq Prasepju. Tewma hu meqjus bħala espert ta' dan ix-xogħol u magħruf fil-lokalità ta' Ħalluqa għall-armar tal-Presepju mill-isbaħ fi żmien il-miliet. Sfortunatament kellu jkun dan l-istess delizzju li kien se jiswilu ħajtu. Iżda l-ħidma immedjata ta' nies li taw l-ewwel għajnuna u l-membri tal-Protezzjoni Ċivili kienet kruċjali sabiex it-tliet anzjani ġew salvati minn nirien. Intant, il-Kunsill Lokali u l-Parroċċa tal-lokal laħqu ftehim sabiex tkun tista' ssir ġabra għall-familja Tewma wara l-inċident tas-Sibt. Dan wara li r-residenza tagħhom inħakmet minn nirien qawwija nhar li beda minn garaxx qabel infirex fid-dar tal-anzjani. Tkellimna mal-kappellan tal-Parroċċa ta' Ħalluqa dwar l-għajnuna lil din il-familja. Aħna bħala parroċċa ta' Ħalluqa bħala komunità ħassejna l-bżonn li f'dal mument diffiċli għal ħbib tagħna Joey u Carmen Tewma li bħala nsara u bħala ċittadini aħna fid-dmir li ngħinuhom f'dal mument hekk kiebes. U għalhekk bħala parroċċa flimkien b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa qed innedu ġbir ta' donazzjonijiet mill-parroċċani sabiex ngħinu l din il-familja f'dal mument diffiċli. U għalhekk kull min interessat javviċina lili jew xi wieħed mis-saċerdoti l-oħra sabiex inkunu nistgħu ngħinu f'dan il-mument ta' bżonn ta' din il-familja. Kull min jixtieq jagħti donazzjoni jista' jagħmel kuntatt mal-Parroċċa ta' Ħalluqa.